Kompla jiżdied l-ammont ta' vittmi ta' COVID-19 f'pajjiżna wara li sfortunatament il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar 3 imwiet oħra żewġ tirġiel u mara sabiex issa l-fatalitajiet telgħu għal 169. Fl-ewwel każ raġel ta' 68 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fl-ewwel ta' Diċembru u telef ħajtu s-Sibt fl-Isptar Mater Dei. Fit-tieni każ anzjan ta' 78 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal virus fit-28 ta' Novembru u miet tul il-jum tas-Sibt fl-Isptar Mater Dei, fil-waqt li fit-tielet każ anzjana ta' 87 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fit-30 ta' Novembru u mietet is-Sibt ukoll fl-Isptar Mater Dei. Intant, il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li fl-aħħar 24 siegħa fil-Gżejjer Maltin ġew irreġistrati 52 każ ġdid ta' COVID-19 bil-każi attivi jonqsu għal 1817. Dan wara li bejn is-Sibt u l-Ħadd fiequ 90 persuna sabiex it-total ta' persuni mfejqa żied għal 9165. Minn Marzu sissa, it-total ta' każi pożittivi ta' coronavirus telgħu għal 11,370. Intant, mill-121 każ imħabbar tul il-jum tas-Sibt, 26 kienu qraba ta' persuni li testjaw pożittiv preċedentement, 19 il-każ kienu minn fuq il-post tax-xogħol, 14 il-każ ieħor kuntatti diretti fil-waqt li 4 każi oħra kienu minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser li 58 mill-każi imħabbra ma kellhomx idea minn fejn jew mingħand min setgħu ġew infettati. Dan kollu jfisser illi tul ix-xahar ta' Diċembru s'issa pajjiżna ra żieda ta' 32 fatalità u 1280 każ.